Il-Kummissjoni Nazzjonali għal Promozzjoni tal-Ugwaljanza l-NCPE organizzat konferenza biex tiddiskuti riżultati ta' riċerka tagħha bl-isem il-perċezzjonijiet u l-attitudnijiet tan-nisa u l-irġiel f'Malta dwar il-bilanċ bejn ix-xogħol u l-ħajja iffukata l-aktar fuq id-daqs tal-familja. Dan l-istudju hu partikolarment relevanti fil-kuntest li Malta għandha l-inqas rata ta' fertilità fl-Unjoni Ewropea. L-għanijiet tal-konferenza kienu li jiġu diskussi kif in-nisa u l-irġiel jistgħu jilħqu bilanċ aħjar bejn ix-xogħol u l-ħajja fil-familja, speċjalment fil-kura u responsabiltajiet tal-familja. Is-Segretarju Parlamentari għar-Riformi u l-Ugwaljanza Rebecca Buttigieg tkellmet dwar l-isforzi attwali tal-Gvern biex isostni lill-familji permezz ta' diversi inizjattivi. Bħala Gvern Laburista dejjem ħadna miżuri favur il-familji Maltin u Għawċin, insemmi biss numru ta' miżuri daħlu fis-seħħ fil-budget ta' din is-sena fejn żiedet iċ-Children's Allowance u żidna wkoll il-bonus għal wild addizzjonali u se nkomplu nagħmlu dan sabiex nassiguraw li jkollna familji Maltin u Għawċin kuntenti bi kwalità ta' ħajja aħjar. Il-Kummissarju tal-NCPE Rini Lajviera saħqet dwar il-ħtieġa li tkompli tissaħħaħ l-indipendenza ekonomika tal-familji fil-waqt li tħeġġeġ ukoll aktar irġiel biex jaqsmu responsabiltajiet tal-familja. Aħna nafu li n-numru ta' nisa minn daħal il-free child care fis-suq tax-xogħol żdied ħafna. U allura rrid ikun hemm dak il-bilanċ biex inkunu nistgħu nlaħqu max-xogħol tad-dar u max-xogħol tax-xogħol. Ma' responsabilità, pero dan irid ikun għan-nisa u għall-irġiel. Ir-riċerka li saret flimkien mal-professur Liberato Camilleri turi kif minkejja rati għolja ta' impjieg ta' żewġ ġeneri għad hemm differenzi sinifikanti dwar kif l-iżbilanċ bejn ix-xogħol u l-familja jaffettwaw lin-nisa u lill-irġiel. Il-professur Godfrey Baldacchino mid-Dipartiment tas Soċjoloġija fl-Università ta' Malta identifika 4 fatturi ewlenin li jikkontribwixxu għar-rata baxxa ta' fertilità f'Malta: il-kwalità ta' ħajja mixtieqa, il-livell ta' konsum meqjus bħala sodisfaċenti, id-dominanza tax-xogħol bħala attribut kulturali u l-kisba u żamma ta' karriera.